Meta kienu jiddiskutu r-riforma proposta l-pensjonijiet fuq l-istess mejda, ir-rappreżentanti ta' min iħaddem u min jaħdem tkellmu b'mod pożittiv. Fil-programm Issues mhux biss laqgħu l-prinċipji tar-riforma imma anke diversi aspetti minn tagħha, bħal dik fejn persuna li għandha żewġ part-time jobs ikollha pensjoni maħduma fuq it-tnejn. Archer Muscat fisem l-MA kien pożittiv ħafna. Aħna frankament qatt ma fimna għaliex it-tieni part-time job ma tistax tħallas National Insurance fuqu. Ħanajda favorija għalkemm nirrikonoxxu li jista' jkun hemm employers li ma kienux qed iħallsu National Insurance, missa se jkollhom iħallsu. Però l-MA ċerta common sense tifmu u tapprovah. Jiena li din hija miżura ta' common sense li inti għandek ġiex part-time jobs, tħallas l-ennaj fuq it-tnej u l-pensjoni tiegħek tibbenefika minn dak li se tħallas. Wieħed mill-aspetti ewlenin tar-riforma huwa l-inċentivi lin-nisa. Meta jaslu l-età tal-pensjoni se jkunu qegħdin jingħataw kreditu għas-snin li jagħmlu jrabbu tfal, dan jekk wara dawn is-snin jerġgħu jidħlu fis-suq tax-xogħol. Ċertament li ħatejn in-nisa dik li aċċennajna ftit għaliha il-fatt li n-nisa iċ-ċirkostanzi partikolari tagħhom qegħdin jaħdmu, jridu jagħmlu l-familja u se jassentu ruhom id-dinja tax-xogħol għal 5 snin. Il-proposta hi illi dawk il-5 snin jiġu konsidrati daqs li kieku il-mara ħalset in-National Insurance Contribution. Din hija ħaġa li tagħmel ħafna sens u tinkoraġġixxi n-nisa li jaħdmu, però titratta n-nisa b'mod ġust. Ma dan qabel il-President tal-General Workers Union Viktor Karaki li fil-programm semma aspetti oħra pożittivi ta' din ir-riforma. Hemm ħafna affarijiet fil-din ir-riforma li qed naqblu magħhom. Fosta kif semmejt illi l-età tal-irtirar mhux ħadd iżdied, illi l-bolla mhux ħadd iżdied, illi mhux ħadd tidħol il-second pillar. U li tidħol il-Guaranteed National Minimum Pension bażata fuq 60% tal-medium wage. Ġifieri dak huma kollha affarijiet illi aħna bħal Workers Union naqblu magħhom u inna sostnuhom.